beda jinħoloq dialogu tajjeb ħafna li jinxoli hemmhekk li nkun trusted broker biex ngħidu hekk ta' persuna li l-interess tiegħi mhux klabb jew ieħor. L-interess tiegħi huwa illi kollu kemm hu u l-klabs kollha kemm huma. Nerġa' ngħid biex il-lig isir iktar attraenti u biex il-klabs jisiru aktar sostenibbli, mhux tkun boom and bust. Hemm bżonn aktar sostenibilità. Ma naħsibx li nistgħu l-ewwel nett min qiegħed jinvesti flusu fil-futbol anka għall-amor propju ma nistax li jisnaħħarsu leh bħala b'mod disprerattiv. Le, dak hija persuna jkunu persuni qegħdin u ma bdewx illum ilhom minn żmien nies li jinvestu flushom bi ftit li xejn ringrazzjament meta xi ħadd jirbaħ kulħadd iċabċab, meta xi ħadd jitlef kulħadd jibda jgerger, jiġifieri dak ħafna nies minnhom ma jieħdu ringrazzjament ta' xejn. Jiġifieri ma nistgħux inħarsuhom b'mod dispreġattiv. Min-naħa l-oħra rridu nkunu f'sitwazzjoni fejn il-klabs minnhom infushom ikollhom business model illi jkunu jistgħu jippjanaw għat-tul skont il-budget tagħhom u bil-mezzi tagħhom.